L-editur tal-Malta Today Saviou Balzan u l-opinjonista Josanne Cassar kitbu dwar il-każ tal-eks Ministru Joe Cassar u kif dan għadu ma refa l-ebda tip ta' responsabilità politika. Dan minkejja li kienu żvelati stejjer l uraw kif kiser il-kodiċi tal-etika brigali l-laħam minant Joe Cassr. L-għada li sar magħruf li Cassr ħabbit minn 1000 xogħlijiet fid-dar tiegħu, Saviou Balzan kiteb artiklu bit-titlu Diċa flangu and the frame up. Fil-waqt li jinnota kif Cassar ma qalx il-verita, Saviou Balzan jikteb kif meta ġara dan kollu b'referenza l-lotjiet kien Ministru tal-Kabinett. Fl-istess ħin innota kif b'dan ma informa lil ħadd u ħa wkoll vantaġġ mill-pożizzjoni professjonali u politika tiegħu biex aċċetta din l-għajnuna għall-familja tiegħu. Balzan sejjaħ bħala stupida id-dikjerazzjoni ta' Cassar li sar frame up fuqu. Kien insensittiv, irresponsabbli, stupidu u traskurat, kompla jiddikjara Balzan fl-artiklu tiegħu, filwaqt li ddikjara li Joe Cassr għandu jirriżenja u jisparixxi mill-ħajja parlamentari. Tal-istess opinjoni hija l-opinjonista Josanne Cassar li kitbet artiklu taħt it-titlu Is it worth it? Qalet li minkejja l-Partit Nazzjonalista prova jġib ir-riżenja ta' Joe Cassr minn kelliem bħala qatt kuraġġuż, fil-verita Cassar ma rriżenja minn xejn. Hawn Josanne Cassar żiedet tgħid li Joe Cassar xorta waħda żamm is-siġġu parlamentari tiegħu. B'referenza l-istqarrija tal-ħadd li fiha qal li ħalla min jieħu vantaġġ minnu u ma kisirx il-liġi, Cassar temet tikteb I guess no one has ever taught him that when he finds himself in a hole, he really should stop digging.